l-ewwel ħaġa bħala residenti aħna l-Kunsill Lokali għad hemmhekk dejjem biex jissalvagwardja r-residenti u għalhekk aħna nibdew nagħmlu diversi laqat mal-entitajiet konċernati biex innaqsu l-impatt ħażin li jista' jkollha l-lokalità. Kif għad tajjeb inti il-tindif ġewwa l-lokalità tagħna kien wieħed tajjeb ħafna. Il-menti ftit li xejn kellna dwar nuqqas ta' tindifu hawnhekk nixtieq nieħu l-opportunità nirringrazzja lill Cleansing Department immexxi minn Sur Ramon Degwara tal-għajnuna dejjem l-insibu miegħu biex ovvjament ikollna lokalità nadifa u tajba għal dak li jkun. Għal xi inċidenti żgħar li nqalgħu jidher li l-affarijiet kienu ta' suċċess u x'hekk Davini. Ekku, ovvjament, aħna bħala Kunsill Lokali minn għada ħanibdew naħdmu biex jekk l-Isle of MTV tas-sena d-dieħla jkun ħajjiġi organizzat ħanamlu laqat mal-Ministru konċernat sabiex intejbu u nkomplu naqsu l-impatt ħażin li għandu fuq ir-residenti tagħna.